Nisem milkom sinjuri nerġan il biex jissegu l-program għal di l-parti ta' xandira san kellem l-Dr. Alex Borch u sajtina aġġornament dwar għawdex. Neringrazzja grazia li ġejt u għaktin ta' għamana. Nisellim l-ek leo, nisellim il kolla ta' net television. Grazzi tal l fuq l-program tiegħek u bħal dejjem u ta' pjaċira li għalli n informaqom fuq dak li tiġri ġaw għawdeċ għalix nemmen li bħala partit nazjonist u għatajjeb li dejjem natu E, il-priorità lill l-Għawdex kif dejjem tajna anke meta konna fil-Gvern, għaliex Għawdex għandu l-bżonnijiet tiegħu, għandu l-karatteristiċi tiegħu u għalhekk huwa tajjeb yep li nagħtuh dik l-importanza biex inkomplu nisħu fuq dawk il-problemi li qed jaffaċċja Għawdex u anke l-avvanzi li kien hemm Għawdex. Mm. L-infrastruttura tkellimna ħafna dwar l-infrastruttura Malta. E, Nistgħu nagħmlu paragun e, mal-infrastruttura ta' qed l-infrastruttura hija importanti ħafna għal għawdex. L-infrastruttura taħta tinkorpora diversi affarijiet ġifiri għandek toro għandek is sistema ta' telecommunications, għandek anke l-interkonnettività bejn Malta u Għawdex li tagħmel parti mill-infrastruttura ta' Għawdex. Għandek anke l-infrastruttura meta nitkellmu fuq bini governattiv, per eżempju għandek l-isptar, għandek id departimenti tal-gvern, għandek il-qrati, hemm diversi affarijiet li inkorporaw. U huwa tajjeb li dawn it-tip ta' infrastruttura bħala gvern u aktar u aktar importanti bħala Ministeru għal Għawdex, għom l-importanza, għom l-incentivi neċessar, għom il-push li għandhom bżon sabiex til infrastruttura tibqa b'saħħitha għaliex fl-aħħar mill-aħħar l-infrastruttura hija il pedament li madwar jimxi kull industri oħra. Walek meta jkollok infrastruttura b'saħħitha, ikollok affarijiet toħra li magħhom ikunu b'saħħithom ukoll. Ovvjament bħalissa qed nisma' ħafna e, fuq is-sitwazzjoni tat-toroq ġewwa għawdex illi sitwazzjoni delikata ħafna, però hija sitwazzjoni li qed naraw ħafna toroq jiġu deteriorati. Jiġifieri is naraw kif minħabba diversi e, forzi qed ikonna infrastruttura et ikonna toroq illi qed jispiċċaw iktar malajr. Jew inkella qed ikonna wkoll toroq li qed jiġu abbandunati totalment. Issa taj ir il-raġuni li t-toru għetiju deteriorati iktar malajr. Għandek diversi raġunijiet fostom overpopulation, aktar traffiku, e forsi e zmin twi li li dat t jintreħew ma jkun xem şey investiment fuqom. U għalek importanti, il-li nindirizzaw dal-problemi sabiex nevitaw il-li l-qoddim ikonna problemi minnħabba fihom. Issa sanaddu għal serviz ta' Net News. Il-ħtieġa ta' raba vapur u l-bżon immedjat ta' pjan reġjonali għal Għawdex u ma' fost i diversi proposti li s-semmew il gta fi' dokumenti li ġimressa għal baġit ta' sena d diħla bl-Assoċjazzjoni Awċija ta' Turizmu t-foka fuq proposti għal konnettivita ħjar bejn iż-żewġ gżegjer, il-ħarsin tal-ambjent u t-tiskiħ tal-prodott turistiku. fid dokument prezentat li l-medja il-GTA t li Għawdex għandu bżon raba vapur biex t il konnettività dan il-bastiment għandu jħu post in Nikolaus li bħalissa qed jinkera minn gvern bi spiża ta' 13 elf kol-jum. L-aħħar investiment maġġuri fil-vapuri tal gozo Channel kien sar minn Gvern Nazzjonalista bil-bini ta' tliet vapuri ġodda, dan fil-waqt li kienu bnew terminis ġodda b-fondi Ewropej. Fejn tidħol konnettività bejn Għawdex u Malta, il-GTA qed tipproponi li jissaħħaħ is-servizz eżistenti tal-Fast Ferry u jibda l-iżvilupp tal-Airfield għall-ajruplani fixed wing. F'dak li għandu xjaqsam mal ambjent id dokumenti semmi l-urġenza li tinħassa l-pjan reġjonali u policies illi xarsu -ġi li ħarsu l-karatteristiċi tal-villaggi għawċin. Dan fil-wakt li għandhom jitneħħew l-inċentivi fiskali għal beħta ta' propieta biex din timbidel f'appartamenti. Bil-GTA tisħaq li l-inċentivi għandhom ikunu favur restaur ta' binjiet antiki u biex jitħarsu postijiet f'żoni UCA. Intant, proposti oħrajn res il resqet il-GTA jinkludu il-bini mill ġdid ta' triq ta' Mars il il in ta' niċeġ turistiċi ġodda u l-investiment fit taħriċ tal-ħaddima. Dan flimkien mal ħtieġa medjata li l-gvern ma jibqax f'kompetizzjoni diretta mal-privat fejn jidħol postijiet ta' xogħol. Etnara naraw kol, per eżempju, proġetti, ħafna proġetti li jibdew, li għatajje, pero jintreħew, iġviri jihdu snin twal biex jitlestek, iġviri eżempju ċarruwa propju, it-triq li hemm il-gram tal-futbol tal-nadur li ħadet snin twal biex jitlestek. Għalix, kienem diversi raġunijiet, forsi minnħabba li t-tender, forsi ma jkunx joħroġ kif suppost, jem nkalla minnħabba li la pazzar ta' xol, diversi raġunijiet, pero importanti li bħala meta jkunem il-ministru għal għawdex il-li jgħati l-importanza biex investimenti u proġetti li jibdew ma jihdux fit tul ta' zmin. Għalix inti ovvijament pressure u pressure zejda fuq minn jukunet jużad l-infrastruttura. diversi toru oħra li ħafna jisemmu l-problema taħħom li muxet jġu, muxet ikonem investiment fuqom, fostom biex semmi. Per eżempju, triq santa dmin, li ħadet tul ta' żmien biex t U jissa suppost waslet fil-final stages taħħa biex t-lesta. Għandek triq t-ġrieta għanna Ok, illa minn Però ma nistawx nipqon irraġuna għax fi zmin għvernazzjonista ma s-sarieċ, għallor l-lum ma s-sieċ. Għaddewa liw... U xieħk għaddewa li u di triq li għaddi principali bejn inna duru l-għala għandu and, bżonni kene l investiment fuqa sabiex din triq tkun adattata għazminiet ta tal-lum. Iġviri jem triq mar forn li għam ki il-lum li għal renovata, pero s'issa ma rajna xejn. Dawnu ma ftit mill-affariet n insemmi, pero mbata ovjament jem il-famu s illi għal-uniku sbtar li għanna ġew għawdex illi grazzi għal-kawza li kien feta ħidrin li bħala kap tal-oppozizjoni u komplejnja anke taħt Bernard Grek. Irbaħna il-kawza ta' Vitals, pero issa, ekki kif irbaħna l-kawza, il-gvern ħarriċ mill-law li għajt li ser jinvesti fi ġdid ġdijt ġewa għawdex, pero sissa ma rajna l-ebda forma ta' tibdil jew investiment fuq dal isptar u għaffu. Ġifiri għat mawx li rajtu għal dan Kifet l ma ta' pjan, ma ta' timeline ta' f'kem rridu jisiru xolijiet, ma ta' pjan ta' kif il-servizzi ser jizdijdu ġewa l-isptar ġenet għawdex.

Irid ikun hemm Emma raj ġewwa l-Isptar Ġenerna Għawdex għax. Iġifieri l-pazjenti m'għandhomx m'għandhomx x'għand jaqsmu l malta Ovvjament tkellimt mal-Ministru Chris Fern ukoll fuq din u għalli li within six months għandha t-ġini operation. Jalla jiġriek għaliex dan huwa servizz essenzjali għall-awċina għaliex kulħadd jagħmel użu minn dan is-servizz tant importanti ġew ġewwa l-isptar Ġenerali. Hemm ħafna servizzi li għadna jidu naħdmu fuqhom, jiġifieri tkellimt ma' diversi pazjenti li jgħidu li eżempju l-waiting time li qed ikun l-emerġenza. Ġimara tkellimt ma' wieħed għalli tħart l-isptar fid-disa u rawni fis-sa tenta war nofsinhar. Ġifi dawn illi importanti li ġu indirizzati għaliex hawnhekk nitkellmu mhux fuq kapriċ imma nitkellmu fuq is-saħħa tal-bniedem. Is-saħħa tal-bniedem li għandha tkun priorità għal kull gvern u minnu nazzjonalisti laburisti. Għaliex nemmen li fl-aħħar mill-aħħar jekk għandek soċjetà li mhijiex b'saħħitha din ser tħalli ripel effekt anke fuq l-ekonomija in ġenerali. Għalġin t-meta jkollok il-workforce tijek b-saxħita, ovvijament dan ħajkollok ekonomija li timxie iktar il-qoddim. A mm ovvjament e, jek xol ta' kualita' jilla, kważi kważi saret buzzword din li najdu xol ta' kualita' ġewawdex. Kien Kienem investimenti ġifiri anke gvern laborista, fetaħ il-Gozu Innovation Hub, blan principali illi ikunem xol jitta' kualita' fl gaming fil-farmaceutika, fil-financial services. Però sfortunatamente, Ftit kumpanji fetħu ġo għal Innovation Hub minnħabba diversi raġunijiet. Ovvijament hemm il-kera illi biex tikri kamra ġewwa l google Innovation Hub tiswik mal-ħames t-telf euro f-i xar, jivri apparti il-kost extra li għandek li għatiftaħ ġo Għawdex minnħabba l-insulari ta' dopja għandek u koll il-kost biex tikri post ġewa l go Zone Innovation għata 5.000 euro fil-xar. Ġifri hemm bżon l-inċentif għem bidla u investiment fuq l-infrastruttura. Dil l-infrastruttura jimxi maħħa kollox. Iġifri billi nejdu li ħan għamlu xol ta' kvalita, pero ma nibdluċ l-infrastruttura ġewa għawdex, miħnix għan għan għattiraw ta' kvalita. Ftit ta' xurilu kontet netkellem ma l-ex-Prem-Ministru Lawrence Gonzi u anke ma' de Debono illi semmew esperienza li meta kien Prim-Ministru Lorenz Gonzi u meta kienet Ministru Għawdex Giovanna De Bono fejn kien hemm possibilità li bank prinċipali ġewwa Malta jiftaħ il-back office tiegħu ġew Għawdex. Kien hemm diskussjonijiet u waħda mill-issues prinċipali għaliex dan il-bank prinċipali ma rridx jinvesti ġew Għawdex biex jiftaħ il-back office li mindju, il-back office ikun fil-maġġor parti tiegħu mimli Kien Kienet propju li ġew Għawdex meta niġu għall-entertainment industry fejn ikollok per eżempju dawn iż-żaż ikunu jistgħu joħorġu, kien batut ħafna. Mm -hmm. U għalhekk waħda mill raġunijiet prinċipali għaliex il-back office ta' din il-bank prinċipali ma fetaħx ġew għawdex kienet propju minħabba l-entertainment industry. U nemmen ukoll waħda mill-raġunijiet prinċipali li Gozo Innovation inħab ma investiment minn kumpani tal-gaming tal-farmaceutika u tal-finanzi kienet propju din. U għalhekk nemmen illi bħala gvern u minnu irid jagħmel pjanċar kif lill-għawdex Ina l-brain drain, aħna problema kbira li għanna ġewa, għawdex għanna brain drain, iż-żazax li jitulqu minnaw, jew Malta, jew barra minnaw, għalix għawdex ma jarawx x-opportunita li jisibu xolijiet ta' kvalita. U għalek u importanti li -e n-investu fl-entertainment industry, għalix nemmen li l-entertainment industry ser ikonna effect effekt, domino effekt illi minna, peress li kunem fejn joħorġu iż-żazax, ikonna investiment minn kumpani bħal dawn ġivirin istan semmilek eżempju, il-gaming companies. Il-maġġor parti tal-gaming companies ġewa Malta, jiftħu propju fejn hemm is-settur tad-divertiment. Sliema, Vil, San Ġiljan, Taxbiex, għaliex huma fil-maġġor parti tagħhom huma żgħażagħ. Allura fl-aħħar mal id dan wara x-xogħol fejn ikun jistgħu joħorġu. U jekk nemmen li waħda mit-targets prinċipali ta' kull gvern ta' Ministru għal Awdi speċjalment hija li nittekiljaw din problema li qed illi l-industrija tad-divertiment ġewwa għawdej spiċċat. Sabiex minnha nkunu nistgħu nħorġu l-frott għaliex minnha nistgħu inkabru u nkattru aktar tkabbir ekonomiku ġew għawdek. Ma jmżon ħafna pjanar biex dan li għandek bżon pjan fit-tu. Biex jiseħ. Ma nistawx ni pjanaw fil term. Mm. Jivri inti metta tkun fil-gvern għandek żewġ pjanijiet, għandek pjan fil-short term, kif tista tkabbar l-ekonomija in the short term, pero mbatti t-pjan holistiku u aktar kbir fil-long term, illi inti minnu tkun tista tinvesti u jħalli ħafna frott tul ħafna snin. Jivri per eżempju kien semmilek taħt gvernijiet preċedenti nazjonalisti. Kellon pjan fil-short -sh term, pero kall-lum pian fit-tul, fostom l-Unjoni Ewropea u anke setturi li għaddan għawdu minnom salġetata tal lum juri fostom la gaming il-settur tal-marittimu, il-settur bankarju, il-settur finanzjarju, illi dawn kienu kolla vizjoni ta' partit nazjonalista fil-gvern, illi għaddan għawdu minnom salġetata tal lum snin wara illi kienem gvern nazjonalista il-problemi li rajna Malta dal tal tuħ ta' dawl tal-iskart għandkom l-istess problemi għawdex? Iva, pra dubju, dawn problemi ħallew impatt negativ fuq diversi setturi, fostum il-settur tal-negozju, il-settur tal-hospitality, il-settur tal-restaurants, illi minħabba dan tuħ ta' dawl kienem ħafna ekstra kost u telf ta' flus li dawn il-setturi ovvjament hemm bżonn ukoll f'dan is-settur pjan fit-tul għaliex nemmen illi minħabba diversi raġunijiet qed inħallu ħafna burden, qed inħallu ħafna pressure fuq is-settur tad-dawl. Jiġifieri illum il ġurnat qed naraw kif l-overpopulation illi għanna ġew pajjiżna qed ħafna pressure fuq ħafna affarijiet, jiġifieri mhux id-dawl bis, fuq id-dawl, fuq l-ilma, fuq id-drenaġġ, fuq it-toroq tagħna, fuq is-settur tas-saħħa, fuq is-settur edukattiv. Nemmen li minħabba li il population splodiet f-short-term period, l-infrastruttura ta' għana li t-inkorpora da' lafajt kolli semmejt lek, ma' kienieċ kapaxi t-laħħaq ma' dit ta domanda. U għalek importanti jissa, illi naraw il-problema ħarja li kienet l-overpopulation. Pero, nittek il il-problema ta' infrastruttura li baqet t ja' popolazzjoni ta' 9 miljon. Metta l il-ġurnata il-popolazzjoni ta' għana, il specialment fi x-xur ta' sajf, tkun il-fukmentu il għalli u importanti nittekil għalli ħaġa. Il-problem ta' l l-istess ħaġa, il-problem ta' l-skartija illi kanna popolazzjon illi kibret f term period, ovvjament ma stajnix illa u ma domanda pero tridi s-sir xie sistema ta' kif nitrakjaw il-garbage bags sabiex nassiguraw illi kunem il-ġbir ta' s-sibir kif suppost u ma ikon inqas problemi palmetna raw veri Tkellimt ma diversi sindki min ta' għana fostu mis-sindku ta' li jt jahdim صح كبيره فوق البروبليما اللي من هنا كنسلم له ونرينج راسيا تاع الشورسي ولا تيعمل واحد ما يستيا ماشي عنده بزون لاينونا عنده بزون من يته لابوتش على دي اتيو صابيش ديال البروبليما تاع اليوم من لاكتر فيس بوسيبل دي بتاسليما تستاتيتي على مكه توريزمو <applause> وما نستوش كون هذا التيب البروبليما اللي يكون مزبل. الزبل يجرو في الطرق متى حنا دي نبروفا فول المالتا بحال توريستيك اريا وبحال اريا تا

meta jkonna barra li jiġu hawnhekk għawnek u għazin, għalix għanna diversi setturi li nemmen ta eh, eh, il ġurnata tal-lum, kważi kważi s-sirna min- dependu minn tel country nations, fostom ġifir settur tal-hospitality, s-settur tal-restaurants, il-posta, l-lum għalix għara posti malti għax fil-maġġoranza taħħum u ma barranin, il-ġbir ta' z-zebel eh, um, il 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 li u koll naraw il-maġġoranza taħħom u barranin, pero irridu namlu pjanċar ta' kif ma nibqawx naraw din iż-żieda qawwija ta' barranin f'pajjiż li huwa mm. u f'pajjiż li l-infrastruttura tiegħu hija limitata ta' kem tista' toffri lil ċertu popolazzjoni. U għalhekk nemmen li għandu jkun hemm pjanċar fit-tul ta' kif nittekilgħu din l-issue għandu bżon nikunem bidla radikali fil-modell ekonomiku li għanna, għax nemmen li l il-ġurnata l-modell ekonomiku li għanna, ma dux tal-ġurta tal-lum, nemmen li għandu jkunem modell ekonomiku għal-Malta u model ekonomiku għal-Għawdex, xawdex u kol kifetlek, għandu l-karakteristiċi tijow li ma tistax t-qisu bħal-Malta, għaliex nemmen li għawdex għandu diversi issues, diversi karakteristiċi u diversi problemi li forse Malta ma narawomx. Għalek komponenti li għawdex jenata dik il attenzjoni aktar delikata sabiex inkomplu l-investu f'dak li għanna. Però nemmen li f'din il kustjoni għandu ikunem il-konsens tal-opposizjoni tal-gvern sabiex naraw il-buon sens tas soċieta in ġenerali, ġvi naraw il-public interest u ma' naqdux naraw il-partigianizmu, ma' naraw bluja u ħmar, għaliex fl-ħar mill-ħar irridu naraw il-pajizna miex il-qoddim, irridu naraw il-li Malta tibqa għaddija b li l-ekonomija Malti għawċija tibqa tikber u titkattar. U għalekna mmen li f'din il-kwistjoni għanna m'poġġu fuq mejda, bħala- opposizjoni u pala gvern, insibu l-ħjar pian, l-ħjar soluzjonijiet u vizjoni, sabbi xil-Maltan kopna rawm l qoddim fl l-ħarm. Temmen li daj jistaj sirja? Iva, jistaj sirja, jek il-konsens tal-żewċna ħat, għaliex fl-ħarm l-ħarm, meta pajizna iħares bisa l-interess komuni, dajm imxena l-qoddim. Grazie ħafna. Grazie, you ħafna. Grazzi signori li segwitu l-program il lom Ix-xandira ta' dan il-program et tisir minnawde. xie kandkom xie kommenti i batu għom permets tal-WhatsApp fuq il-numru li fuq l-screen. Nirin għal-darboħra jina leħa għal-Net TV un-iċċi